Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Fil-Vanġeli ta' San Mattew, San Marku, San Luqa, wara l-aħħar ikla mad-dixxipli tiegħu, Ġesù jmur jitlob fuq l-għolja taż-żebbuġ. U fil-ħemda tal-lejl, fil-qasma magħrufa bħala l-Ġetsemani, iħossu mnikke tal-mewt. U l-għaraq sallu bħal qtar tad-demm iċarċar sal-art. U jħoss it-toqol tal-abbandun anke meta dawk l-aktar qrib tiegħu ma felħux jibqgħu imqajma miegħu fis-sija ta' dlam. Mela ma flaħtux tisru sija waħda miegħi. L-ispirtu iva irid imma l-ġisem dajjef. Fil-Vanġelu tiegħu San Ġwan jgħidilna li Ġesù wara li ħasel riġlejn id-dixxipli ħeġġiġhom. Mela jekk jien li jien il-mulej u li mgħallem ħsiltilkom saqajkom, hekk intom għandkom taħslu saqajn xulxin. Tassew ngħidilkom li l-sir mhuwiex aqwa minn sidu, anqas il-messaġġier mhu aqwa minn min jibgħatu. Li mgħallem jibqa' ma' ħbiebu biex qabel it-tbatija u l-mewt tiegħu jagħtihom l-isbaħ rigal, il-qalb u r-ruħ tat-tagħlim tiegħu. F'dan il-lejl qaddis ta' Ħamis ix-Xirka, tal-ewwel sinjal ħaj tal-għaqda bejn il-qaddisin u jfakkarhom dak kollu li jagħmel magħhom u għaliex dan it-tagħlim għandhom jożżuh f'qalbhom. F'dan il-lejl ta' ħemda huma jgħixu mhux biss il-memorja tas-sinjali li Ġesù għamel magħhom biex jagħti xhieda li hu l-iben talla magħmul bniedem. Imma jwedhom il-glorja tal-miġja tal-Ispirtu Santu li permezz tiegħu jitwildu mill-ġdid. F'dan il-lejl li minnu titwilet is-salvazzjoni, il-Knisja tisar għax tirċievi id-don tal-fidi u t-tama sħiħa. Meta, fil-mewt kifra tiegħu, l-imħabba Alla feġġet fid-dinja, fid-demm u l-ilma innixxu minn ġenbu. Nifirħu nitennew għax fid-dlam tas-salib diġà jidher id-dawl ta' Kristu rxoxt u tal-Ispirtu tiegħu. L-ewwel waqfa. Nagħtikom kmandament ġdid. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Waqt li kienu miġburin fiċ-ċenaklu, Ġesù qal lid-dixxipli tiegħu: Uliedi, ftit ieħor se ndum magħkom. Intom tfittxuni u bħalma għadt lil-Lut hekk ukoll ngħidu issa lilkom. Fejn sejjer jien, intom ma tistgħux tiġu. Nagħtikom kmandament ġdid li tħobbu lil xulxin. Bħalma ħabbejtkom jien, hekk ukoll ħobbu intom lil xulxin. Minn dan jaraf kulħadd li intom dixxipli tiegħi. Jiġifieri jekk ikollkom l-imħabba bejnietkom. Pitra ma' s-saqaf tal-awla kapitolari ġewwa l-Katedral tal-Imdina minn Francesco Zara f'nofs is-seklu 18 insibu x-xena spettakolari li turi dħul fis-sema ta' San Pawl. Fiċ-ċentru naraw lil San Pawl imdawwar figuri allegoriċi, is-seba' virtujiet, jiġifieri l-erba' virtujiet kardinali, qawwa, ġustizzja, temperanza u prudenza, u 3 virtujiet teologali, il-fidi, it-tama u l-imħabba. U is-seba' doni tal-Ispirtu Santu, kunsill, fema, erf, għarfien, pjetà, biża' ta' Alla u mill-ġdid il-qawwa. Imma hija proprju l-imħabba, caritas, il-virtù prinċipali li tingħata l-akbar prominenza fost l-allegoriji impittra minn Zara. B'hekk l-artisti fakkarna fit-tagħlim ċentrali ta' San Pawl dwar il-virtujiet tal-fidi, tat-tama u tal-imħabba, li l-kbira fosthom
il-imħabba. Alla hu imħabba. U din l-essenza tal-ħajja nisranija li tħobb lill-Alla u lill-lajrek. F'din il-pittura l-imħabba jirraffigurata minn mara qed tisqi wieħed mit-tliet rabi tagħha, simbolu ta' Trinità. Dan lat juri dik lotja sħiħa tagħha nnifisha. Il-fjamma tan-nar fuq ir-ras tal-figura Caritas hi simbolu tal-Ispirtu Santu li jaqgħad lill-missier u lill-liben fi xmara ta' mħabba kontinwa. Huwa dan in-nar, din l-imħabba imkebsa li ssir imħabba ġeneruża għall-proxmu. M'hemmx sinjal ikbar ta' realtà ta' salvazzjoni mill-imħabba u l-għaqda bejn l-aħwa. M'hemmx sinjal iktar krudil ta' straġi f'ħajjitna mill-attitudnijiet ta' bruda u indifferenza u ta' rabja u mibeda. Fejn m'hemmx l-imħabba hemm il-baħ tal-mewt. Hemm qlub li jibbiesu u jiksħu, jew li joħonqu f'nar li jitfi kull ħajja. Is-salvazzjoni hija meta Kristu jerġa' jonfoħ il-ħajja f'imnifsejn dawk maħkuma mill-mewt, fil-ġest ta' qotja fuq is-salib u jidħol fid-dalma tal-ħakma tal-mewt u fiha jiddi bid-dawl ta' Alla mħabba li jdewwi kull ġerħa. Għal dawn it-talbiet inwieġbu flimkien fil-mewt u l-qawmien tiegħek inti s-salvana. Ġesù iben Alla l-ħaj, inti sir bniedem bħalna u għammart fostna. Fil-mewt u l-qawmien tiegħek int is-salvana. Ġesù, inti tajt ċida tal-bxarat tajba b'ġesti li anqlu xrar tat-tama. Fil-mewt u l-qawmien tiegħek inti s-salvana. Ġesù Salvatur, fil-qawwa tiegħek aħna niċħdu kull spirtu ta' mibeda li jakkisna. Fil-mewt u l-qawmien tiegħek inti s-salvana. Ġesù, qalbna mimlija bil-ferħ tiegħek, aħna inxerdu l-ispirtu ta' mħabba li twaħdek mal-missier. Fil-mewt u l-qawmien tiegħek inti s-salvana. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. Daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesù. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-missier u lill-liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nadurawko Ġesù mberkuk, għax salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. It-tieni waqfa. Jien hu t-triq, il-verità u l-ħajja. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Waqt li kienu miġburin fiċ-ċenaklu, Ġesù qal lid-dixxipli tiegħu: tħallux qalbkom titħawwad, emnu f'Alla u emnu fija wkoll. Fid-dar ta' missieri hemm ħafna postijiet li ma kienx hekk kont ngħidilkom. Sejjer inħejjilkom fejn toqgħodu, u meta mmuru nħejjilkom post, nerġa' niġi biex noħodkom miegħi biex fejn inkun jien tkunu intom ukoll. U triq għall post fejn sejjer ta' fuqha. Tumas qallu: mulej, aħna ma nafux fejn inti sejjer, kif nistgħu nafu triq? Wieġbu Ġesù: jienu triq, il-verità u l-ħajja.
Ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Kieku għaraftu lili, kontu tarfu wkoll il-missieri. Min issa l-qudiem tarfuh, anzi, diġà rajtuh. F'din il-lunetta li tinsab fil-kappella tas-Sagrament ġewwa l-Katedral tal-Imdina, naraw il-mument meta ż-żewġ dixxipli ta' Emmaus jarfu lil Kristu fil-qsim tal-ħobs. Infetħulu għajnejhom u bdew jistaqsu bejniethom ma kinitx imkebsa qalbna ġewwa fina huwa jkellimna fit-triq u jfissrilna l-Iskrittura. Imħawdin u ddiżappuntati b'dak li kien ġara f'Ġerusalemm bil-mewt tal-imgħallem huma reġgħu qabdu triq lura lejn Emmaus. Huwa fid-disperazzjoni tagħhom matul it-triq li Kristu jkellimhom fuq il-verità u din tkebbes lil qalbhom. Dak l-istess nar li jkebbes u jsaħħan il-qlub li kif rajna huwa assoċjat mal-Ispirtu Santu, mal-imħabba divina, u marbut ukoll mad-destinazzjoni tagħhom. Fil-fatt, Emmaus tfisser ejjun sħan tal-ilma. Fin-naħa t'isfel tal-pittura nistgħu nilmħu wkoll żinġla bl-ilma. L-ilma, apparti li b'mod universali u parti minn riti ta' purifikazzjoni u ta' tindif, fl-Evanġelju ta' Ġwanni hu simbolu qawwi tal-Ispirtu Santu u allura tal-verità. B'mod partikolari f'dan il-kuntest ta' ikla, il-fardal li hemm impitter fuq iż-żinġla ifakkarna fil-ġest qawwi tal-ħasil tar-riġlejn meta Ġesù wera lid-dixxipli tiegħu li bloti ta' ħajtu u ħabbhom sal-aħħar. Alla li ma narawx sar bniedem bħalna biex immissuh, inkellmuh, nisimgħu leħnu bħal kull persuna oħra li niltaqgħu miegħu jew magħha fil-mixja tal-ħajja. Alla li konna naħsbu li huwa l-bogħod u Alla tassew magħna. U mhux magħna biss għal ftit snin li Ġesù terraq fl-art imqazza. Alla huwa magħna f'dawk kollha li jirċievu l-Ispirtu tiegħu u jilbsu l-imħabba tiegħu. L-imħabba Alla nnifsu ifejjaq mill-mart tal-ġisem u r-ruħ u għalhekk jagħti l-ħajja. L-imħabba Alla nnifsu hija l-uniku verità li tagħti skop lil ħajjitna. L-imħabba Alla nnifsu hija t-triq li mill-esperjenzi kifrin tal-ħajja twassalna għal sens ta' paċi. Aħna bħal żerriegħa li trid tinqasam tinfetaħ biex trabbi l-eruq u tikber f'siġra li tagħti l-frott. Imma l-imħabba Alla nnifsu hija l-art għammiela, l-ilma ġentili u d-dawl li jmelles l-ewwel werqa li tifrex rasa mill-art. Għal dawn it-talbiet inwieġbu flimkien għall-imħabba tiegħek radbinna qalbna. Ġesù iben Alla l-ħaj, inti tħejjilna l-post li fih induqu l-ferħ tiegħek, il-milja vera tagħna. Għall-imħabba tiegħek radbinna qalbna. Ġesù, inti xandart il-bxara tajba lill-bnedmin kollha biex jarfu lill-missier li fih insiru aħwa miegħek. Għall-imħabba tiegħek radbinna qalbna. Ġesù Salvatur, fis-sagrifiċċju tiegħek aħna niċħdu kull spirtu li jżeblaħ l-imħabba Alla nnifsu li tiegħu inti iġbija qaddisa. Għall-imħabba tiegħek radbinna qalbna. Ġesù, aħna narfuk u nimxu warajk biex tibatilna f'ismek satru fl-art. Għall-imħabba tiegħek radbinna qalbna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesù. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Nadurawk o Ġesù mberkuk għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. It-tielet waqfa. Jiena nħallilkom is-sliem. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Waqt li kienu miġburin fiċ-ċenaklu, Ġesù qal lid-dixxipli tiegħu: Jiena nitlob lill-Missier u hu jagħtikom difensur ieħor biex jibqa' magħkom għal dejjem. L-Ispirtu tal-verità li d-dinja ma tistax tirċevih għax hija la tarah u lanqas tarfu. Iżda intom tarfuh għaliex jammar magħkom u huwa fikom. Id-difensur l-Ispirtu Santu li l-Missier jibgħat f'ismi jallimkom kollox u jfakkarkom dak kollu li għedtilkom. Jiena nħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. Ma nagħtihulkomx kif tagħtih id-dinja. Tħallux qalbkom titħawwad u anqas titbeżza. Impittra minn Francesco Grandi għal kappella ta' Pentekoste fl-aħħar tas-seklu 19, din il-pittura turina l-mument meta l-Ispirtu Santu niżel fuq il-Verġni Marija, fuq l-Apostli u d-Dixxipli ta' Kristu fil-forma ta' ilsna tan-nar, kif naqraw fl-Atti tal-Apostlu, kapitlu 2. Naraw irġiel u nisa, żgħar u xjuħ, il-koll maquda fl-imħabba divina ta' Alla, propju kif insibu fl-Ittri ta' San Pawl. Ma hemmx iżjed ludi u anqas Griek, ma hemmx il-sir u anqas ħieles, ma hemmx raġel u anqas mara, għax intom il-koll ħaġa waħda fi Kristu Ġesù. L-arkitettura li naraw impittra fil-kwadru tixbaħ lil dik ta' bażilika jew ta' tempju, il-Knisja, permezz tal-kolonni. Mal-art nistgħu naraw ukoll skrolli tat-talim, l-Evanġelju, u ġarar tal-ilma, il-Mamudija. Fi kliem ieħor, il-formazzjoni u l-konfermazzjoni ta' komunità Kristjana. Pentekoste u l-bidu tal-Knisja fejn bil-qawwa tal-Ispirtu toħroġ fuq missjoni sabiex ixxandar it-talim ta' Kristu fid-dinja kollha u fuq kollox lil Kristu nnifsu biex id-dinja kollha issir komunità marbuta fis-sliem. Is-sliem huwa il-milja tal-ħajja li ngħixu fil-paċi ma' nfusna u mal-oħrajn, li ma nbatux bl-ansjetà li tikkawża tant dieqa fis-silenzju ta' qlubna, li nkunu konfidenti u ferħana fit-deċiżjonijiet li nieħdu ta' kuljum, li nħarsu lejn il-futur mhux b'ottimiżmu biss, imma bit-tama qawwija li Kristu salva lid-dinja. Iżda ħafna drabi nħossuna fi dlam kbir. Ma nafux fejn se nagħtu rasna u mimlijin dubju u biża'. Is-sliem isir tassew konkret u jfawwar fi qlubna meta f'din id-dalba nafdaw falla għax nagħtu spazju lill-Ispirtu tiegħu biex jurina t-triq. Pass wara pass
huwa jagħtina raġġ ta' dawl li jurina fejn nitilqu riġlejna. Ma jagħtinix biss id-dawl tar-raġuni, imma id-dawl tal-erf tiegħu. U allura is-slim tiegħu. Għal dawn it-talbiet inwieġbu flimkien ejja Spiritu Qaddis biex tfakkarna fis-salvazzjoni. Ġesù ibn Alla l-ħaj, inti tibgħat l-Ispiritu Qaddis tal-Missier biex ifawwar qlubna bil-ferħ tal-aħbar it-tajba. Ejja Spiritu Qaddis biex tfakkarna fis-salvazzjoni. Ġesù, inti għallimtna biex ngħixu fis-sliem magħna nfusna, maħutna, fis-soċjetà u fuq l-art u l-ibħra li inti tajtna. Ejja Spiritu Qaddis biex tfakkarna fis-salvazzjoni. Ġesù, inti li għażilt is-salib bħala sinjal ta' tama għad-dinja. Fismek niċħdu kull spiritu ta' biża' u ansjetà li jtaqqal lil ruħna. Ejja Spiritu Qaddis biex tfakkarna fis-salvazzjoni. Ġesù, aħna narfu d-difensur li jammar fi qlubna u fil-poplu Qaddis tiegħek. Ejja Spiritu Qaddis biex tfakkarna fis-salvazzjoni. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubietna palma naħfu l-minu ħati għalina. La daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesù. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nadurawko Ġesù mberkuk, għax salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Ir-raba waqfa. Jiena d-dilja u intom il-friaj. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Waqt li kienu miġburin fiċ-ċenaklu, Ġesù qal lid-dixxipli tiegħu: Ibqgħu fija u jiena nibqa' fikom. Kif il-fera ma tistax tagħmel frott minn nfisha jekk ma tibqax fid-dilja, hekk anqas intom jekk ma tibqgħux fija. Jiena d-dilja, intom il-friaj. Min jibqa' fija u jiena fih, dan jagħmel ħafna frott, għax mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Kif ħabni missieri, hekk ħabbejtkom jiena. Ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi, intom tibqgħu f'imħabbti. Kif jiena ħarist il-kmandamenti ta' missieri u qiegħed f'imħabbtu. F'din it-tieni lunetta fil-kappella tas-Sagrament ġewwa l-Katedral tal-Imdina naraw li l-Kristu tjoffri biċċa ħobs ikkonsagrata, ġismu stess lil San Pietru. L-infitaħ tas-saltna ta' smewwiet jidhru b'mod ċar mal-qatt ta' San Pietru. Dawn jissimbolizzaw il-mument meta Kristu għażel lil Pietru bħala l-blata li fuqha kien ser jibni l-Knisja tiegħu. F'din il-pittura it-twaqqif tal-Ewkaristija u tal-Knisja jintrabtu flimkien. L-Ewkaristija li t-tifkira tas sagrifiċċju ta' Kristu, l-għotja ħielsa tal-imħabba tiegħu, hi l-essenza u l-qofol tal-Knisja.
Pietru li hu l-blata li fuqha tinbena l-Knisja jiekol il-ġisem ta' Kristu għas-sosten spiritwali tiegħu. Bl-istess mod kif il-ġisem fiżiku jeħtieġ l-ikel biex jgħix. Kif bħal donna trid tfakkarna din il-pittura ma hemm xaqda fil-Knisja jekk ma ssostnix ruħha bi Kristu. Kull tjubija, żbuħija u verità għandha lajn tagħha fil-mulej Ġesù biss. Hija d-dilja li tagħmel il-frott anke jekk hija l-fera li titqal bl-enqud għeneb misjur lest għall-asir. Għalhekk hija dejjem arroganza min-naħa tagħna li naħsbu li l-imbejjed fini huma biss frott il-ħidba jew il-kapaċitajiet tagħna. Kull tajjeb li jseħħ anke bis-sagrifiċċji tagħna huwa rigal li Alla jagħti lid-dinja għax jilqa' x-xewqa tagħna li nkunu tassew dixxipli tiegħu u allura naqdu bl-istess mod kif hu ħasel ir-riġlejn tal-ħbieb tiegħu. Imma t-toma bnina tal-ħniena ta' Alla li tnixxi fuq l-art hija dejjem sinjal tal-qawwa tiegħu, tal-erf tiegħu, tal-imħabba tiegħu. Il-kobor tal-bniedem hija fl-attitudni ta' umiltà u ħlewwa li tgħinu jiċċekken bħalma Kristu stess għażel li jmut fuq is-salib. Għal dawn it-talbiet inwieġbu flimkien radbinna qalbna biex inkunu tassew fera fik. Ġesù ibn Alla l-ħaj, inti l-eżempju tal-ħlewwa, tal-umiltà, tal-ħnina, ta' ħajja li dejjem tingħata lill-oħrajn. Radbinna qalbna biex inkunu tassew fera fik. Ġesù, bħad-dilja li hija ħaġa waħda mal-friaj, inti taqadna miegħek bħala ulied tal-istess missier. Radbinna qalbna biex inkunu tassew fera fik. Ġesù, inti turi l-qawwa tiegħek fid-djufija li tagħżel li tilbes għalina. Għallimna niċħdu kull spiritu ta' abbuż ta' poter morali u spiritwali u hekk nilbsu l-ħlewwa tal-ispirtu tiegħek. Radbinna qalbna biex inkunu tassew fera fik. Ġesù, għamilna tiegħek biex induqu l-ispirtu tiegħek u għalhekk meta aħna fik nagħtu ħafna frott ta' opri ta' karità bejn l-aħwa u lil dawk aktar il-bogħod minna. Radbinna qalbna biex inkunu tassew fera fik. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. La daħannix fit-tiġrib iżda ħnisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesù. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Nadurawk o Ġesù mberkuk, għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Il-ħames waqfa. Sejjaħtilkom ħbieb. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Waqt li kienu miġburin fiċ-ċenaklu, Ġesù qal lid-dixxipli tiegħu: Għattilkom dan biex il-ferħ tiegħi jkun fikom u biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ.
Dan hu l-kmandament tiegħi li tħobbu li xulxin kif ħabbejtkom jien. Ħadd m'għandu mħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Intom ħbiebi jekk tagħmlu dak li jiena nikmandakom. Ma nsejħilkomx aktar qaddejja għax il-qaddej ma jafx jagħmel sidu. Se jaħtilkom ħbieb għax kull ma smajt mingħand missieri jiena għarraftulkom. Mhux intom għażiltu lili, imma jiena għażilt lilkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa'. Ħalli kull ma titolbu lill-missier f'ismi huwa jagħtihulkom. Dan hu li qiegħed nikmandakom li tħobbu lil xulxin. L-għażla ta' Kristu twassal għal konverżjoni u trasformazzjoni. Il-qaddejja isiru ħbieb, dawk inqas isiru ndaqs, l-omja jaraw, il-persekuturi isiru dixxipli. Dan jidher ċar f'dan ix-xogħol ta' Mattija Preti, impitter lejn l-aħħar tas-seklu 17, li nsibu fuq l-altar maġġur fil-Katedral tal-Mdina. Naraw il-konverżjoni ta' San Pawl fit-triqtu lejn Damasku. U din tidher b'diversi modi. Dak li darba kien ogħla mill-oħrajn issa ġie mixħut mal-art l-isfel minn kulħadd. U li darba kien armat bix-xabla kellu jħalli x-xabla tiegħu mal-art. Dak li kien darba jara issa għama. Dak kollu li kienet ixekkel il-laqgħa ma' Kristu kellu jitwarrab biex minflok jimtela bl-umiltà u l-imħabba ta' Alla u l-imħabba tiegħu stess lejn Alla. Sawl, Sawl, għalfejn qiegħed tippersegwitani? Il-persekutur isir dixxiplu, difensur u ħabib ta' Kristu, magħżul minnu biex jixed għalih quddiem il-bnedmin kollha fuq dak li ra u dak li sema'. M'hemmx imħabba ikbar minn dik bejn ħbieb li jaqsmu ħajjithom flimkien. Mhux għax iridu xi ħaġa mingħand xulxin. Mhux għax jippruvaw japprofittaw ruhom minn xulxin. Imma għax tassew jaraw id-dawl ta' Alla f'xulxin. Il-ħbiberija hija relazzjoni bejn dawk li jħarsu wiċċ imwiċċ, għax l-ebda minnhom ma jitla' fuq pedestal. Hija dinamika li żżomm komunità maquda flimkien. L-ispirtu li jaqadhom huwa bħal xmara li timla t-trufijiet kollha tal-art bl-ilma ħelu, li jsaqqi l-art u jagħti l-frott. Għalhekk, ix-xirka tal-qaddisin titkisser mhux bil-mewt, saħansitra titqawwa bil-mewt għal xulxin, imma bil-firda, bl-ebusija tal-qalb, bl-indifferenza, bil-mibeda. Id-dinja tinxef u tmut, meta l-qlub jingħalqu għall-imħabba u l-ħbiberija li għallimna Ġesù. Għal dawn it-talbiet il-wieġbu flimkien f'imħabtek biss insibu l-ħajja. Ġesù ibn Alla l-ħaj, inti tajt ħajtek għal ħbieb tiegħek biex l-imħabba se tfur matruf kollha tal-art. F'imħabtek biss insibu l-ħajja. Ġesù, inti għażilt il-ħbieb tiegħek biex jagħtu xhieda għal ismek sal-aħħar ta' żmien. F'imħabtek biss insibu l-ħajja. Ġesù, int li tajt ħajtek għalina, għatina l-qawwa li niċħdu kull spirtu ta' firda, mibeda u individualizmu, bħal diga iwaqfu l-ilma tal-ħajja tiegħek milli nixxi fil-qlub. F'imħabtek biss insibu l-ħajja. Ġesù, inti tajt ħajtek fatt ta' mħabba li ma jintemx. Għallimna nkunu tassew dixxipli tiegħek li nagħtu lilna nfusna mingħajr ma nistennew xejn lura. F'imħabtek biss insibu l-ħajja. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li tritin kif is-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna nubietna palma naħfru minnu ħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni.
Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesù. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tmin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Nadurawko Ġesù imberkuk, għax salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Is-sitt waqfa. Il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dak iż-żmien Ġesù qal lid-dixxipli tiegħu: Tassew, tassew ngħidilkom, intom qatt tibku u tingħu, iżda d-dinja qatt tifraħ. Qatt iġġarbu n-niket, imma n-niket tagħkom qatt jitbiddel fena. Il-mara meta tkun se tilgħat tħossha mdejqa għax tkun waslet is-sija tagħha. Iżda meta tkun twildet it-tarbija ma tiftakarx iżjed fl-uġigħ bil-ferħ li twieled bniedem fid-dinja. Hekk intom issa tħossukom imdejqa, imma qatt nerġa' narakom u qalbkom tifraħ u l-ferħ tagħkom ħadd ma joħodulkom. Dak il-jum xejn ma tistaqsuni. Tassew, tassew ngħidilkom, kull ma titolbu lill-missieri f'ismi jagħtihulkom. Sa issa ma tlabtu xejn f'ismi, itolbu u taqilgħu biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. F'dan ix-xogħol li tpitter lejn l-aħħar tas-seklu 17 mill-bottega ta' Mattia Preti, naraw raffigurata l-leġenda popolari li tirrakkonta kif l-abitanti ta' dawn il-gżejjer maqfula ġewwa l-imdina minħabba l-invażjoni tal-Mori fl-1429 inħelsu bl-interċessjoni mirakuluża ta' San Pawl. Imlibbes blibsa blu bistilel fuqha b'xabla fidu riekeb fuq żiemel abjad, il-leġenda tirrakkonta li San Pawl keċċa l-invażuri. Imma bħal pitturi, il-leġendi huma prezzjużi propju għal dak li ma jidulniex, imma li xorta waħda jiżvelaw. Żgur li l-invażjoni tal-1429 kien episodju li ħalla disperazzjoni, biża' u sens qawwi ta' iżolament. Għalkemm il-Maltin ħassewhom abbandunati u waħidhom, huma xorta waħda ma tilfux it-tama. Fil-fatt, b'mod jew ieħor xorta waħda rċevew grazzja u għajnuna. Kien dan il-mument ta' serħan u tiġdid tal-ferħ u l-paċi ta' grazzja li jintażel sabiex jiġi ċċelebrat f'dik il-leġenda u mfakkar f'din il-pittura. Id-tbatija mhix l-aħħar kelma. Id-dulur mhux l-essenza tal-esperjenza umana. U għal-ferħ li jġib Ġesù biss li jibqa'. Anke wara kull biża', kull trauma, kull telfien, kull esperjenza li tnikket, tkisser u tbenġel ir-ruħ. Ma kull weġġa li nduqu, frott il-mewt tad-dnub tal-bniedem, hemm aqwa is-salvazzjoni. Il-ferħ tal-aħbar it-tajba. Kull vojt li nesperjenzaw, kull abbiss li jaqtanna qalbna, jintela biss bl-imħabba. U għall-ispirtu, id-difensur mibgħut li qawwina b'tama u fidi, li l-ebda waħx ma jista' qatt jaħkimna għax Ġesù diġà rebaħ fuq il-mewt. Għal dawn it-talbiet inwieġbu flimkien dewwaqna il-ferħ tal-aħbar it-tajba. Ġesù ibn Alla l-ħaj, inti rbaħt fuq il-mewt,
inti kissirt il-bibien tal-abbiss fejn itilfu ruħna u tajtna l-ħelsien. Dewwaqna l-ferħ tal-aħbar it-tajba. Ġesù, inti għarraftna li ikbar minn niket huwa l-ferħ, li ola mill-biża' hija t-tama, li fuq kull dubju taħkem il-fidi. Dewwaqna l-ferħ tal-aħbar it-tajba. Ġesù, inti tajtna ħajtek biex aħna jkollna l-ħajja ta' dejjem. Għatina l-qawwa niċħdu kull spirtu ta' reba, ta' biża' taqtih il-qalb li għamilna priġunieri tal-mewt. Dewwaqna l-ferħ tal-aħbar it-tajba. Ġesù, bħala dixxipli tiegħek inti fdajtilna fidejna il-missjoni li nkunu pont ma' kull qalb ħerqana għal ferħ dejjimi tiegħek. Dewwaqna l-ferħ tal-aħbar it-tajba. Missierna li inti fis-smowiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru minnu ħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesù. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mid-bidu, issa u dejjem, jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Nadurawko Ġesù mberkuk għax salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Is-seba' waqfa. Kif inti bat lili fid-dinja, hekk jien bat lilhom fid-dinja. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, Ġesù olla ħarstu lejn is-sema, talab u qal: Missier Qaddis, ħarishom f'ismek dawk li inti tajtni, biex inkunu ħaġa waħda bħalna. Kemm domt magħhom, jiena ħaristhom fl-isem tiegħek, l-isem li tajtni. U jiena ħadd ħsiebhom u ħadd minnhom ma ntilef ħlief bin it-telfien biex isseħħ l-Iskrittura. Imma issa jiena ġej għandek u qiegħed ngħid dan kif għadni fid-dinja biex huma jkollhom fihom il-ferħ sħiħ tiegħi. Jiena tajthom il-kelma tiegħek u d-dinja bagħdithom għaliex huma mhumiex tad-dinja kif jiena m'iniex tad-dinja. Ma nitolbokx li twarrabhom mid-dinja, imma li tħarishom mill-ħażin. Huma mhumiex tad-dinja bħalma jiena m'iniex tad-dinja. Qaddishom permezz tal-verità. Il-kelma tiegħek hija l-verità. Kif inti bat lili fid-dinja, hekk jiena bat lilhom fid-dinja. U jiena minħabba fihom nagħti ħajti, kif huma wkoll ikunu mqazzin permezz tal-verità. Fl-absida tal-Katedral tal-Imdina nistgħu naraw waħda mill-aktar xeni magħrufa mill-ħajja ta' San Pawl, in-nawfraġġju tiegħu mal-Gżejjer Maltin. L-absida tal-Knisja ġeneralment turi glorja tal-ġenna jew it-tluħ tal-qaddisin fis-sema, mhux xi maltempata jew nawfraġġju. Iżda fir-realtà dak li għandna hawn rebħa fuq il-biża', fuq it-telfien u anke fuq il-mewt. Naraw anġlu qed iżomm kitba bil-Latin fidejh. Tibżax Pawl, inser tasal fuq gżira. Dawn il-kliem ifakruna anke fil-kliem mimlija tama u konsolazzjoni ta' Pawlu li ħadd ma kien ser jitlef ħajtu jekk jobdu l-ordnijiet tiegħu, li kienu wkoll l-ordnijiet ta' Alla. Fin-naħa ta' fuq
naraw il-Missier Eternu, l-Ispirtu Santu u qatta anġli li qegħdin jifirqu sħab u jonfu l-bastiment lejn l-art. Metaforikament, il-baħar imqalleb u simbolu tal-mewt. Li wieħed jasal qawwi u sħiħ fuq l-art hija allegorija ta' ħajja, rebħ fuq il-mewt permezz tal-grazzja ta' Alla. Mod kurjuż imma Kristu u nieqes mix-xena hawnhekk, għalkemm hu preżenti b'mod qawwi fil-kwadru fuq l-altar maġġur taħt din l-abside. Imma jista' jkun li hawn Pawlu, issa dixxiplu, u r-rappreżentant ta' Kristu. Kif inti batlili fid-dinja, jgħid liben lill-Missier, hekk jien nibat lilhom fid-dinja. Id-dixxiplu mhux aqwa mill-imgħallem. Imma d-dixxiplu jilbes il-qawwa tal-Ispirtu u jagħmel ħwejjeġ ikbar mill-imgħallem. Din il-weda ta' Ġesù lilna. Ma jagħtinix il-kelma tiegħu li m'għanduqux il-persekuzzjoni, imma jagħtina l-kelma tiegħu li hu dejjem magħna u li l-Ispirtu tiegħu huwa tarka kontra kull ħażen għax hu diġà rebaħ fuq kull mewt. M'hemmx ħażen li ma jisfax fix-xejn, imma m'hemmx imħabba li ma tagħtix frott u bl-abbundanza. Din il-fidi u t-tama tagħna li aħna midimba, morda u vulnerabbli, imma magħżula. U għax magħżula l-għażla tiegħu hija aqwa u tidher l-oħla fil-mart tagħna. Aħna rċevejna s-sejħa u l-qawwa li l-art tintela bil-ħajja ġdida tal-Ispirtu. Dan huwa biżżejjed, anzi huwa l-abbundanza tal-ħniena tal-Alla. Għal dawn it-talbiet inwieġbu flimkien Spirtu Qaddis ammar fruħna. Ġesù ibn Alla l-ħaj, inti sir bniedem bħalna biex turina il-qawwa imweda lilna. Spirtu Qaddis ammar fruħna. Ġesù inti għażiltna biex inkunu sinjal ta' dawl u tama f'kull sħab u dalma li jagħtu l-art. Spirtu Qaddis ammar fruħna. Ġesù intbat l-Ispirtu li jagħti l-ħajja fuqna, għalhekk niċħdu kull spirtu ta' idolatrija li jamina kontra l-ħniena u l-qawwa tiegħek. Spirtu Qaddis ammar fruħna. Ġesù inti ħabbejtna sal-aħħar, fl-eżempju tiegħek qawwina biex inħobbu lil xulxin. Spirtu Qaddis ammar fruħna. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna palma naħfru minnu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesù. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Nadurawk, o Ġesù u mberkuk, għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Ejjew nitolbu skont l-intenzjonijiet tal-Papa Franġisku. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna palma naħfru minnu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesù. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen.
aħna untemmu dawn ir-riflessjonijiet f'dan il-lejl qaddis. Ejjew nitolbu fuqna, fuq pajjiżna, fuq il-familji kollha tagħna, il-barka tal-Mulej Ġesù. Li f'dawn is-sigħat għadda minn torturi kbar u ħorox, minn ġelben għaraq tad-demm, mill-pjagi tiegħu ħareġ id-demm għażiż tiegħu. Ejjew nitolbu biex aħna nidħlu fl-ispirtu ta' dawn il-ġranet qaddisa, nitolbu li fil-qalb u r-ruħ tagħna tinżel id-dija tal-ħnina tal-Mulej u tal-faraġġ tiegħu. Nitolbu b'mod speċjali f'dan il-lejl għal kull min qiegħed ibati mill-ansjetà, miqtieħ il-qalb, għal dawk li qegħdin morda fis-sodot tal-mart tagħhom, għal min qiegħed jieħu ħsiebhom, għal dawk kollha li f'dan il-lejl qegħdin jagħtsu u jagħtu sikurezza lil pajjiż għażiż tagħna. U fġieħ il-passjoni mqazza ta' Ġesù nitolbu l-barka fuq id-dinja, fuq kull pajjiż, fuq kull bniedem. Ejjew nitolbu il-barka ta' Alla fuqna u nitolbu wkoll li l-ħnina tiegħu insarfuha f'imħabba u ħniena għall proxmu. Waqt li naduraw il-Ġesù mberkuh fil-misteru tas-salib imqaddes tiegħu, nirringrazzjawh li għalina huwa Jexua Alla jsalva, li għalina huwa Emanuel, Alla magħna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen.